jibatu blazma. Ħajkunu nies iktar fil-periklu? Il-riskju huwa iktar. Għaliex das il-pulmun sintendi jrid jaħdem iktar biex jasallu s-sin. Ok, sen daħlu malaj telefonati, ħudu noti ħan rispondu għaflan. Hello? Hello? Għajdinna malaj fil-qosor, għax għanna ħafna. Il-lejli tajjeb ben tlet mistoqsijiet ta' malaj. Mela, jekk l-antibiotics jaħdmux fuq dan il-virus? Le, ma Għax mhux batteri da, virus. Ok, Le? it-tieni? Jekk daw il-ħaddiema li qed jilqgħu il-passiġġieri x'qed isir mal-kumpanija tagħhom, cabs, minibuses, eċċetera, qed isir. U il-merkanzija li tasal blajru qabel iż-żmien stipulat li jmut il-mikrobu. Ok, mela. Il-ħaddimma ma marajt, għax iġi. Le, daw l-importanti li dak li jkun jaf li da skont minn fej jkun ġej minn liema pajjiż. U kif semmejna qabel, kulħadd jieħu l-prekawzjoni individwali. Iġri jekk inti taf li da ġi minn ximkien li se tagħtas xi ħadd fuq jew missu kien ikkontaminat, inti preċiż kif tlesti se taħsel idejk u se tuża l-wipes. U tħalli 48 sija ma tmissux u kol. Tistaw kollu? It-kolla jaħdmu dawn. Ok, ħanħeduk tal-telefonati, hello? Hello? Safrattant, ġo. Nasib waħda mill-aktar ħaġa tweġġani li qed għada l-panik kollu fuq din il-coronavirus u għatajjeb li kaw l-informazzjoni, eccetera, pero qed nimmissjaw affarijiet oħra li pereżempju kuljum ikinaw bejn 3 u 5 attentati ta' suwiċidju li qed imutu fuq 560 persuna fis-sena bl-arja maħmuġa u maħna nagħmlu xejn dwarhom. L-HIV żdied b'rata allarmanti. Ġejn l-aktar pajjiż l-għandna syphilis fl-Ewropa. L-iktar pajis. Eżatt, jiġifieri immaġna, u aħna qed ninkwetaw. Dan l-affarijiet qegħdin hawnhekk diġà. Qed ninkwetaw fuq xi ħaġa ta' ġejja u l-affarijiet li qegħdin hawnhekk nagħtuhom qisu xemmu xejn. Dikturi wkoll il-qawwa tal-medja, ġifieri tiġbed l-attenzjoni fuq suġġett partikolari. Jiena nittama li anka pereżempju hemm ċertu affarijiet li huma relatati ma' din it-tedida ta' dal-virus, pereżempju l-fatt li aħna nimportaw kollox, li għandna nuqqas tilma wkoll li riserva tal-ilma tajba xorb tagħna hija limitatissima u nafu wkoll kemm ippreġudikajnija b'azzjonijiet politiċi, ekonomiċi tal-passat u deċiżjonijiet. Ġifieri kieku pereżempju konna problema fil-reverse osmosis jew xi ħaġa hekk għax ma tistax taħdem pereżempju fuq dan impjant tal-argument ħabba l-coronavirus għax titmur kwarantina bħala ħaddiem jew xi ħaġa simili, għarax problema jkollna. Ħadd ikxfilna il-xquq fis-sistema tagħna, anka pereżempju il-pajjiż huwa lest tal-pandemija, kif dejjem qed jistaqsu l-persuni vera hawnhekk qed nippruvaw nilqgħu it-toqob kollha, ma finalment hemm ħanieħdu telefonata Marija, bat tixtieq tikkonkludi bl-umorizmu u anka ta' Alla u l-ambjent. Hello. Hello. Għajdinna. Issa, hello Pepla, u n-nies nsalli għal-Doktor Barbara. Issa, fuq il-tfal, issa kolli t-tifelina ma jiflaħx, ikollu d-deni sewa, u jien għandi żewġ anzjani jgħixu miegħi. Ikollu d-deni u ma jistax jinżillu, u dak xiġri allura. Irridu joqgħod għalih it-tifel u l-anzjani jommi u missieri allura ma joqgħdux ma ġenbu kif. U ħaġa oħra, jien naħdem fuq barra, nħabba twiċċi man-nies. Filgħodu nkun delivery u flaxija ġieli nkun bit-taxi. Aħna xi protezzjoni għandna. Ġieli nabbu ħafna Ċiniżi aħna, kemm il-darba, u l-annimali jista' jaqbadhom ukoll pet. Mux ma nafx. Punt importanti ħafna. Kif aħna bħalissa li mawx il-coronavirus li qed isemmi s-sinjur huma viruses jew batteri respiratorji oħrajn. Iva, jekk it-tifel għandu daw il-problemi u jista' jtihom il-ħadd ieħor, l-anzjani tagħna rridu nipproteġuhom. U jekk il-qudiem jidħol dan il-virus li qed naħsbu li ġej, tajjeb, l-anzjani li jista' jkollhom problemi tal-qalb respiratorji, eċetera, aħna rridu naraw li se nieħdu ħsiebhom mingħajr ma aħna nieħdu l-infezzjoni jew intu ilhom. Imma fl-istess ħin xi ħadd irid ikun ċert li daw qed jieħdu l-mediċini tal-qalb, eċetera. Importanti li nagħtu attenzjoni. Inkunu responsabbli f'kull att li qed nagħmlu. Ħanieħdu telefonat oħra, hello. Hello. Għajdinna. Hello. Għajdinna, sinjura, nisimgħuk. Il-bidaħ kont l-isptar jiena, kelli inċident bidejja. Bdew kif tħall, bdew jiskrinjawna, ok?
Mela, in-nurses kollha mingħajr maskla, kemm jagħmlulna t-temperatura ma' moħħna u daqshekk. Naħslu jdejna bil-liquid li jtuna, is-security jduru jaqdu man-nies imsiken mingħajr protection mingħajr xejn, iduru jaqdu naxil sija fuq saqajhom. Fejn u chief executive tal-Ministru li qiegħed inkarigat mill-isptar? Fejnhom? Fejn huma il-health and safety? Tal-ħaddiema ta' imsiken in-nurses, imsiken is-security, dak il-mart kollu, immaġina meta jmorru d-dar iridu jiffaċċjaw il-familja tagħhom mingħajr maskli, mingħajr protection, mingħajr xejn. Okay, U signora. tajjir kbir mingħand il-Chief Executive tal-Ministru, Fern, all right, li ma jagħmlu xogħolhom, jien qed nitkellem on behalf, all right, on behalf ta' nies li jaħdmu hemmhekk, ta' security li jaħdmu hemmhekk. Pasta zata kbira. Ok, nirringrazzjak għalli konna ċansi rispondu, sen konna nikonkludu l-program. F'kas, per eżempju, fejn qed tgħid is-sinjura li inti u diħlin, hemmhekk qed nagħmlu l-miżuri bħalma qed tgħid li aħna naħdula mit-temperatura ħalli naraw jekk għandhomx deni. At that stage inti m'għandekx nies li huma infettati, allura hemmhekk inti n-nies mhux qed m'għandniex għalfejn l-istaff tagħna f'dak il-mument illibsuhom il-maskri, tu niftakru li aħna bħalissa f'sitwazzjoni fejn m'hawnx il-coronavirus, imma aħna nieħdu sib li jkun hemm il-mart infettiv kollu ieħor li nkun nistgħu nieħdu sibu. Kif jiġi identifikat xi persuna mill-ewwel jiġi iżolat. U tajjeb ngħidu wkoll li inti jekk għandek kuntatt ma' persuna għal ftit minuti biss, hemmhekk il-mikrobu ma jittieħedx, ġifier inti trid ftit żmien f'close contact ma' persuna u speċjalment jekk il-persuna jkun qed jagħtasi u jisol biex inti mbagħad il-persuna jinfetta. Tilħaq dik id-doża ta' virus, l-infectious dose dak li kun Irridu nispjegawilhom Pero irrid nifhem u nirringrazzja s-sinjur għax tiħossib fil-ħaddiema li jkunu l-isptar. Però rridu nifhmu li jekk dak li jkun se jilbes il-maskra l-propja li fiha l-filter għal-viruses, di ma tistax toqgħod biha l-ġurnata kollha għax wara ftit se tibda tbati biex tieħu nnifs. Iġri allura aħna daw il-maskri kollha qegħdin hemm għal kull ħaddim tal-isptar. Imma x'kollok bżonn Imma bżake jekk nidentifikaw illi hemm xi ħadd tajjeb, immedjatament daw il-maskri dak li jkun jista' jilbishom. Imma mhux fil-bidu meta qed nindunaw li m'hemm. Nis usom qed jaħsbu rridu nkollu Mhux għax iriduhom joqogħdu hemm libsin għall-lista jkun. Din hija importanti ħafna. Mort health center din ġimgħa ma jiċċekkjawx huma. Ta' min jgħid li hemm maskri u maskri, ħafna maskri li qed jinbiegħu huma maskri ta' trab tal-ġebel u tal-masru tax-xaq, mhux għall-virus. Ok, Marija l-aħħar kummenti tiegħek fuq dal-umorizmu. Li qed nosserva jiena hija anke fil-kultura, ġifieri semmejna fid-disajnijiet xorta morna fis-supermarkets, dik qisu ma tantx inbidlet, ma mbagħad fil-kultura sa ċertu punt qed nieħu gost nara nies li xorta jsibu mument biex jiddieħqu daqsxejn bis-sitwazzjoni ma noħdux kollox bis-serjetà, qed niddieħqu bil-politiċi, b'affarijiet politiċi bħalma semmejna ta' sajġa b'xi ħaġa lura biċ-Ċina, mhux għax nieħu fis-sens mhux bl-ebda xi ħaġa personali li jsajmit sida, ġifieri ma ejja nistgħu nisqu mela bil-politika, qed niddieħqu anke bis-sitwazzjoni tal-Papa, kultant imbosta ġej il-Papa u ġurnata sa nibgħatu hemm. Jiġifieri dal-element umoristiku li huwa wkoll ċertu jien m'iniex psikologa, ma nassumi li huwa hemm element ta' coping mechanism ukoll. U bataw fiex nagħtu t-tort. Fej qabel konna nagħtu forsi t-tort konna ngħidu da xi kastik divina għax ġaralna x'daħħalna d-divorċ għax daħħalna żwieġ bejn l-omosessuali pereżempju. Għal grazzi tal sissa ma smajthomx jiena dawn l-affarijiet. Però hawn min qed jgħidlek li din hija l-mod tan-natura biex tilħaq bilanċ u jmutu xaban is-salt, kif ġili għadna fuq il-terremot. Għaxħana poblu talla smajta. Għaxħana dejjem tal-Milkent ħani għawnek, il-terremot ma Mux konċertu nis. Jien nishtiq ngħid ukoll, fimni hawnhekk ħan nissellef frażi minn xjenzi naturali, mhix l-iktar speċi intelligenti, l-iktar b'saħħitha li finalment tibqa' tevolvi, ma hija l-ispeċi li taf tadatta. U aħna naħseb din issa our call to action bħala nies hija li nadattaw għal daw iċ-ċirkostanzi b'mod soċjali ukoll u kif bl-edukazzjoni, speċjalment l-edukazzjoni medika, anke b'dal eżerċizzju ġifieri fuq il-medja, edukazzjoni finanzjarja li neqsin ħafna minnha u l-edukazzjoni
fuq il-medja, ġifiri li aħna nafu Ok. nixtarru il-messagġi Marija, tal-medja. min irid iktar jistaqsi xej xej ċempel? Hemm il-helpline tagħna 213248086 fejn hemm professjonisti tas saħħa Nistennew. pubblika li qegħdin propju hemmhekk biex iwieġbu l-mistoqsijiet tagħkom.